Dawk tal-ħadd fil-għaxija kienu xeni li ġew deskritti minn bosta bħala tal-waħx, aggressjoni li seħħet eżatt quddiem il-Knisja tal-Qawra u li ħallit żewġ żgħażagħ Niġerjani feruti. L-argument jidher li żviluppa għal ħabta tas-7 ta' filgħaxija fi triq Annetto Karwana fiċ-ċentru tal-Qawra fejn allegatament inqala argument bejn dawn iż-żewġ żgħażagħ, wieħed minnhom jinstab mixħut mal-art f'għadira demm. Aktar tard sqarrija tal-Pulizija kkonfermat li n-Niġerjan ta' 25 sena weġġa' ħafif fil-waqt li n-Niġerjan ieħor li għandu 24 sena weġġa' gravi wara li allegatament għala diversi daqqiet bi fl-ixkun tal-ħġieġ. Tim mediku wasal fil-post sabiex jassisti liż-żewġ żgħażagħ fil-waqt li ambulanza ħadithom l-Star Mater Dei għal kura meħtieġa. Fil-post waslu wkoll diversi units tal-Pulizija u membri tal-Forensika, iddominat ukoll ix-xena ta' karozza bajda li spiċċat imċabsa bid-demm, vettura li jirriżulta li ta' waħda mir-residenti li toqgħod fl-istess triq. Kmieni 2 filgħodu żagħżugħ li allegatament għal daqqiet tal-fl-ixkun ġie ċertifikat li weġġa' gravi u aktar tard matul il-lejl allegat aggressur ġie ċertifikat li sofra ġrieħ ħfief. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar din il-ġlieda li seħħet fil-Qawra għadhom għaddejjin. Intant aktar kmieni il-ħadd filgħodu fl-istess triq il-Pulizija kienu rċivew rapport ta' serqa minn ħanut tal-gazzetti biż-żona mhux l-ewwel darba li qed tiġi sottoposta għal theddid ta' sigurtà fuq iċ-ċittadini Maltin u mhux biss li jgħixu f'dawn l-akwati.